Il-ġimgħa wasal fit-tmiemu il-Forum ta' Turiżmu fil-Mediterran bit-twaqqif ta' fondazzjoni li se tkun immexxija mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandiera u r-Ristoranti. Din kienet it-tielet sena konsekuttiva li l-MHRA organizzat dan il-forum bl-appoġġ sħiħ tal-Gvern u l-Assoċjazzjoni Maltija għat-Turiżmu. U b'sosten sħiħ għall-fondazzjoni mwaqfa, il-Gvern alloka 300,000 euro mill-budget għall-2016. Dwar dan tkellimna mal-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis li fisser lan kruċjali ta' din il-fondazzjoni. Din il-fondazzjoni se tkun istituzzjoni fejn jiġi diskuss u mmexxi l qudiem it-turiżmu fil-Mediterran. Però wkoll se jiġu ttekiljati issues u sfidi li għandna qudiemha bħal turiżmu sostenibbli, it-teknoloġija tal-informatika u wkoll l-istabilità politika fir-reġjun tal-Mediterran. Il-forum jaqgħad il-pajjiżi kollha tal-Mediterran f'diskussjoni dwar l-aqwa prattiċi fis-settur turistiku u l-progress meħtieġ f'dan ir-rigward. B'rappreżentanza minn 30 pajjiż permezz ta' iktar minn 100 delegazzjoni minn istituzzjonijiet diversi, il-forum qiegħed dejjem jikber u jżid fl-importanza tiegħu. F'kummenti ma' One News, il-President tal-MHRA Tony Zara fisser il-kontribut li dan l-avveniment joffri lil pajjiżna. Dan il-forum jikkontribwixxi ħafna għat-turiżmu għax il-Malta qed nagħmluha quality destination illi qed jiġu n-nies hawnhekk biex jieħdu l-good practices tagħna. U allura Malta qed tkompli fit-triq tagħha illi tkun eżempju għal ħaddieħor u fejn jiġu n-nies biex jitkellmu u naraw kif nirranġaw is-sitwazzjonijiet tal-Mediterran.